jiena n-notar Josef Mażin Ivento u kif kulħadd jaf iddeċidejt wara ħafna insistenza ta' ħafna nies minħall-qorm istess sabiex nikkontesta għall-elezzjonijiet tal-Kunsill Lokali ta' ħall-qormi. Kif ħafna nies jafu jiena oriġinarjament għawċi iżda ilni għal diversi snin hawnhekk ħall-qormi u ninservi ħall-qormi u nipprattika bħala notar ħall-qormi stess. U kienu l-qrima minn tal-ewwel nies u fuq qudiem nett illi mhux biss dejjem laqgħuni, iżda dejjem integrawni u ġabuni parti mill-komunità ta' ħall-qormi tagħna. Għaliex ħall-qormi hawn komunità b'saħħitha ħafna. U s-sens ta' appartenenza ta' ħall-qormi jiena nħossu għas-sempliċi raġuni li jistajilni is-snin ukoll noqgħod hawnhekk ħall-qormi ukoll. U allura ħassejt illi kif wasal iż-żmien li naċċetta għar-rieda tal-poplu qormi li nikkontesta għall-Kunsill Lokali ta' ħall-qormi u dan sabiex jekk il-poplu jiddeċidi inkun nista' nagħti ftit mill-ħafna li jiena rċivejt mingħand il-poplu qormi. U dan għaliex jiena llum tista' tgħid mhux biss integrat ħall-qormi iżda jiena qormi għatutti li jaffetti. ħall-qormi kif kulħadd jaf bħala belt, dak iż-żmien kienet għadha mhix belt, oriġinat min-naħa ta' San George. Għandna il-Knisja li hija xhieda ta' San George, hija xhieda kbira, il-Knisja ta' San George Martri, li bdiet tinbena mis-seklu 16, kellna settlements, jiġifieri nies li bdew joqogħdu ħall-qormi n-naħa ta' San George mod speċjali qabel ma marru joqogħdu n-naħa ta' l-imdina. Jiġifieri aħna bħala kultura għandna ħafna xnuru, għandna storja antika ħafna. U din l-istorja kif ukoll speċjalment in-naħa l-antika ta' San George ta' ħall-qormi hemm bżonn illi nagħtu spinta sabiex l-affarijiet tajbin u sbieħ u r-rikkezzi imprezzabbli illi għanna inkomplu nevalwawom, inkomplu inkatruwom u anke nirreklamawom biex forsi l-qoddim u dinija l-ħolma tiegħi u illi ħall-qormi nġibuha wkoll tip ta' destinazzjoni turistika. Naturalment mista' tkun destinazzjoni turistika bħal mija in-naħa ta' Buġibba jew in-naħa ta' San Pawl jew in-naħa ta' Sliema, dawk huma destinazzjoni turistiċi sbieħ u tagħmin iżommhom iżda hawnhekk ħall-qormi għandna ħafna xnuru rikkezzi. Kif ukoll għandna s-sistema ta' kif kienu jinħadmu l-fran, jiġifieri aħna nistgħu laqdiet li għandna, għax għandna ħafna qdiet, sija tal-armar ta' żewġ naħat, jiġifieri ta' San Giorgio ta' San Bastian, kif ukoll laqdiet tan-nar ta' San Giorgio ta' San Bastian ukoll. U n-nies tal-armar u tal-banet tagħna u tal-gażini kollha tagħna ta' ħall-qormi kollu kemm hu, nistgħu ngħidu li għandna tliet gażini li huwa ftit illi għan ftit irħula u ftit ibliet bħal tagħna illi jistgħu jibbusja u jistgħu jiftaħru dik hija l-kelma bil-Malti illi għandhom tliet gażini. Aħna dawn ir-rikkezzi kollha anke kif kien jiġi prodott li mbiet nistgħu nibdew nirreklamaw sabiex ħall-qormi jsir tip edukattiv ta' destinazzjoni turistika. Għax għandna xnuru, u la għandna xnuru għandna biex niftaħru, u la għandna biex niftaħru, iva anke f'dan il-lat nistgħu nġibu xi ftit turisti hawnhekk ukoll sabiex kun nistgħu jonfqu l-flus u nkomplu inħarsu l-qoddim biex ħall-qormi iħares iktar il-qoddim, għax dik hija s-saħħa ta' ħall-qormi li dejjem ħares il-qoddim. U li meta konna flimkien jirnexxielna wkoll anke f'dan lat nagħmlu ħall-qormi suċċess. Ċentru kummerċjali ta' ħall-qormi in-naħa ta' San Bastian huwa motur importanti għal ħall-qormi fejn għandna ħafna ħwienet, però għandna ħafna residenti wkoll. Allura rridu nsibu dik is-sistema ta' sinerġija li flimkien ma' qudiem flimkien inkunu nistgħu nsibu l-bilanċ bejn l-owners tal-ħwienet għax huma importanti wkoll għax qed iġibu l-jobs u x-xogħol lejn ħall-qormi. Però rridu nagħtu ħafna każ ukoll il-ħtiġijiet tar-residenti ta' hawnhekk li joqogħdu hawnhekk in-naħa ta' San Bastian u speċjalment in-naħa tal-Housing Estate ta' San Bastian. U dan peress illi l-iżvilupp iġib ukoll
ċertu aktar burden, aktar toqol, sija fuq l-infrastrutturi, ġifri fuq it-toroq u l-bankini tagħna, u anke ċertu stress, nistgħu ngħidulu hekk, fuq ir-residenti ta' dawn l-akwati, minħabba li jkun hawn iktar traffiku u iktar xi kultant daqsxejn iktar ħmiġ. Allura rridu naraw kif insibu dal-bilanċ b'tal-imod u manjera illi ikun hawn iktar indafa b'mod speċjali dawn in-naħat. Biex kulħadd kemm jista' jkun ikun jista' jgħix iktar f'dil-belt tagħna b'mod kuntent għaliex l-ambjent għalina huwa ħaġa importantissima. Għaliex iktar ma jkollna kwalità tal-ħajja aħjar, il-poplu tagħna ikun jista' jgħix iktar ġodaru u fl-ambjent tiegħu b'mod kuntent u seren. Minkejja li naħa ta' San Bastian huwa ħafna iktar modern minn naħa ta' San George, ma jfissirx li m'hawnx kultura, anzi hawn kultura iktar moderna. Però fl-aħħar mill-aħħar hija kultura xorta waħda. Għandna wkoll tip ta' arti moderna, infatti warajna kif qegħdin naraw għandna l-Knisja ta' San Bastian li hija ġdida, però affarijiet ġodda huma wkoll affarijiet importanti għaliex mhux biss irid ikollna l-affarijiet antiki li rridu dejjem nippreservawhom u nżommuhom, iżda aħna rridu nippromovu wkoll l-ambjent modern għaliex dan huwa s-sabiħ ta' ħall-qormi tagħna illi għandna n-naħa l-antika li hemmhekk turina storja kbira u imprezzabbli. Però għandna wkoll in-naħa ta' San Bastian hija iktar moderna u allura turi illi ħall-qormi dejjem hija tħares il-qudiem ukoll. Minn barra li Pjazza San Franġisk hija pjazza storika u diġa sar il-pavimentar tagħha u allura hemm bżonn illi nkomplu nsebħu anke il-Knisja ta' San Franġisk b'ċertu dwal u b'ċertu lights dejjem skont kif imur mal-liġijiet u kif suppost jiena l-istess pjazza lili tagħmilli memorji sbieħ ħafna għaliex huwa l-post minn fejn jiena bdejt nipprattika l-professjoni tiegħi ta' notar u minn dil-pjazza jiena sirt naf ħafna qriema li laqgħuni ta' vera minn qalbhom u kien għalhekk parti minna illi issa kien wasal iż-żmien illi naċċetta għarrieda ta' ħafna nies minn ħall-qormi sabiex nikkontesta għall-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali f'isem il-Partit Laburista biex forsi jirnexxieli nagħti ftit lura minn dak il-ħafna li jiena rċivejt minn għandkom ir-residenti u ċittadini qriema. Peress li ħall-qormi huwa kompost ukoll minn diversi housing estates, irridu naraw illi il-proġetti li qed isiru ta' tisbieħ u rinnovar sija fil-blokok tal-housing estates ikomplu jiżdiedu anke rridu naraw kif nirsistu mal-Gvern ċentrali sabiex ċertu skemi ta' housing u speċjalment anke ta' lifts jiġu estiżu wkoll għal ċertu blokok ta' flats oħra wkoll għaliex ma jaqgħux taħt l-iskemi kollha. Mela allura rridu naraw kif nagħmlu biex nabbraċċaw iktar blokok ta' housing u speċjalment ir-residenti tagħna qriema. U b'mod speċjali wkoll illi mhux biss issa rridu naraw l-ambjent ta' ġewwa l-housing estates u ġewwa l-blocks tal-appartamenti, iżda rridu naraw illi l-ambjent ta' barra jinżamm iktar nadif u iktar sigur. Dan kollu għaliex aħna dejjem irraġunajna illi aħna mhux li noqogħdu ġewwa biss, iżda barra huwa tagħna ukoll. U għax huwa tagħna wkoll irridu nagħmlu kemm jista' jkun attrezzat sija bi proġetti innovattivi kif ukoll b'aktar sigurtà għal kulħadd. In-naħa tal-periferi ta' ħall-qormi huwa importanti li nkomplu u nżidu ħafna li nieħdu ħsiebu għas-sempliċi raġuni illi ma jistax li jkollna ċittadini qriema stess li huma qriema wkoll, però li jħossuhom abbandonati u dawn għax pereżempju jkunu joqogħdu n-naħa ta' Shopwise, in-naħa tal-Blatt 1 jew inkella saħanstra in-naħa tal-Blatt 2. Kunsill lokali ieħor li jagħmel proġett jiena li huwa tajjeb ħafna huwa il-Kunsill Lokali ta' Birkirkara fejn qed jipprovdi transport permezz ta' minivan illi min ikun joqgħod fil-periferiji tar-raħal jew inkella tal-lokalità tiegħu il dawk l-anzjani kollha illi jkunu jixtiequ li jidħlu fiċ-ċentru tar-raħal
biex ikun jistaw jinqdew bil-kummissjonijiet tagħhom, jekk ikollhom żon speżjar, jekk ikollhom żon supermarket, u jagħmlu x-xiri li hemm bżonn, u ma jkunux għadhom jifilħu iktar, joħorġu, ma jkunux jistaw, ma jkunux qed iħassuhom aktar that they are being left out, jiġifieri ma jkunux aktar iħossuhom li huma abbandonati, għas-sempliċi raġuni li jekk kienu ma jibbukjaw ikunu jistgħu iwassluhom fejn jixtieq huma fiċ-ċentru tal-belt tagħna u imbagħad wara naturalment ikunu jistgħu jerġgħu iwassluhom lura. Jiġifieri minn barra il-proġetti ta' tisbieħ li hemm bżonn, hemm bżonn illi aħna bħala komunità ningħaqdu iktar ukoll biex ħadd ma jħossu jaqa' lura. U din hija parti minn dak dejjem li aħna rraġunajna bħala ħall-qormi, illi ħall-qormi minn dejjem kienet belt miftuħa. Jiġifieri belt illi dejjem abbraċċat il-kulħadd id-diversitajiet tagħna u nilqgħu il-kulħadd biex nintegraw il-kulħadd f'dal-każ speċjalment anki l-anzjani tagħna u l-żgħażagħ tagħna biex ħadd ma jħossu li qiegħed jaqa' lura. Meta ġejt hawnhekk ħall-qormi u bdejt integra sew mal-komunità qormija, ħafna nies baqgħu isemmu b'rispett kbir lit-tabib Hisler. U jiena meta bdejt niskopri fuqu u nitgħallem ħafna fuqu, dejjem kont affaxxinat fuq ħidmietu, fuq il-qalb kbira li kellu lejn il-qriema. U jiena nixtieq dejjem bir-rieda tal-poplu qormi illi nimxi fuq il-passi tat-tabib Hisler. Għas-sempliċi raġuni illi huwa kien dejjem ta' faraġġ u suffraġġu lejn il-poplu kollu qormi u l-poplu qormi dejjem sab lit-tabib Hisler. U allura jiena għalija għandu jkun it-tabib Hisler bħala l-pern, bħala dik il-persuna illi turini u tmexxini il-qudiem. Il-proġett il-kbar li qed isiru madwar il-pajjiż kollu f'rigward ta' infrastruttura u nafu biżejjed illi l-Gvern Laburista qed jonfoq u stanzja 700 miljun fuq 7 snin sabiex isiru t-toroq arterjali, jiġifieri prinċipali, kif ukoll anki dawk sekondarji residenzjali. Jiena nemmen bisħiħ illi dak il-budget għandu jintuża bisħiħ lejn in-naħa ta' ħall-qormi għas-sempliċi raġuni illi ħall-qormi huwa l-pulmun, huwa l-ħabb ta' industrija kbira u allura laqed innaqdu lil Malta kollha tista' tgħid sija bħala fabriki, sija bħala mħażen, sija bħala ħwienet, sija bħala airport għax kulħadd minn hawnhekk irid jgħaddi ikun xiera, ikun ġust illi minn dan il-budget kbir li l-Gvern Laburista oġbu jagħti lill-poplu kollu tagħna ħall-qormi jkollu il-preċedenza illi jibbenefika. Huwa ġust u huwa xiera illi min aħna li qegħdin nagħtu allura nieħdu lura l-istess ukoll. Jekk il-poplu qormi joġbu jeleġini fil-Kunsill, naħseb u nemmen bisħiħ illi l-edukazzjoni għandha tkun pilastru ewlieni tal-Kunsill tagħna, fis-sens illi fejn ikollna dawk l-istudenti illi ma jistgħux ilaħħu mal-bqija tal-istudenti l-oħra, il-Kunsill Lokali għandu jservi wkoll bħala xibka soċjali sabiex jiġu provduti iktar milli qegħdin jingħataw korsijiet sija tal-low levels u anki tfal tal-primarja b'xejn għal kulħadd. Nemmnu bis-sħiħ irridu illi l-edukazzjoni hija l-bażi ta' kollox. Mela allura huwa importanti illi fil-qasam tal-edukazzjoni nagħtu iktar spinta għaliex ħall-qormi anke f'dan rigward għandna flimkien nagħmluh suċċess. Il-Kunsill Lokali nemmen bis-sħiħ illi għandu iservi bħala xibka ta' għajnuna aktar lin-nies. Dan nemmen bih fisħiħ għas-sempliċi raġuni li l-prinċipji tiegħi dejjem dawk kienu il-prinċipji soċjalisti illi jiena trabbejt fihom, nemmen bisħiħ fihom u ġej minn familja soċjalista. Mela allura jekk kienu il-Kunsill Lokali ma jservix iktar ta' għajnuna għal min għandu l-iktar bżonn, għal min ikun l-iktar batut u biex nagħmlu minn kollox anke mill-Kunsill Lokali fuq livell lokali li kemm jista' jkun ħadd ma jħossu ħadd ma jaqa' aktar lura. Jiena inkun qed nonqos bis-sħiħ u nkun inħoss li qed immur kontra in-natura tiegħi għaliex ma nkunx qed nagħmel dak li dejjem hemm int fih li huma l-prinċipji u l-għanijiet Laburisti u Soċjalisti. Kif kont dejjem ħall-qormi, ser nibqa' ħall-qormi.
għaliex sija fl-edukazzjoni jekk naħdmu bilha għall-flimkien ikunu nistgħu flimkien nagħmlu ħall-qormi suċċess. Anke jekk naħdmu flimkien baqal kbir fl-infrastruttura u fit-toroq tagħna u fil-bankini tagħna flimkien ikunu nistgħu nagħmlu ħall-qormi suċċess. Anke f'affarijiet soċjali jekk naħdmu bil-għaqal il-Kunsill Lokali jiservi ta' xibka soċjali għar-residenti kollha ta' ħall-qormi flimkien inkunu nistgħu nagħmlu ħall-qormi suċċess. Għax jekk inkunu maqogħdin flimkien, il-koll taħt standard wieħed, il-koll fih dan moviment wieħed, flimkien ħall-qormi suċċess.